Klim biss, ebda azzjoni. Jekk inkomplu nafdaw ir-riassigurazzjonijiet ta' membri tal-gvern li huma kompromessi b'mod evidenti, il-kol kemm aħna nkunu ġaħan. Hekk intqal fi stqarrija maħruġa mill-Moviment Graffiti fejn intefa' dawl fuq l-evidenza abbundanti ta' rabtiet profondi, intimi u mhux xierqa bejn l-ogħla livelli ta' amministrazzjoni pubblika u ċertu imprendituri. Graffiti insistew li kienu dawn ir-rabtiet illi waslu għall-azzjonijiet gravi mwettqa minn elementi tal-Istat orkestrati mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru biex iwaqfu u jsiktu lil Daphne Caruana Galizia minħabba li l-ġurnaliżmu tagħha kien ta' deddida għal ċerti interessi. L-istqarrija tfakkar fir-responsabilità tal-Ministeru għall-Ġustizzja li jgarantixxi s-saltna ta' dritt. Madankollu il-Ministru żammit Lewis li l-mandat tiegħu hu li jiżgura li l-kultura ta' impunità tinqeret derċar illi għandu rabtiet man negozjant akkużat bl-involviment tiegħu fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. L-istess Ministru tal-Ġustizzja illi qed isostni li għandu konvinzjoni soda li hu dejjem aġixxa b'integrità. Il-Ministru tal-Bek tirreżenja xejn. Graffiti qalu li l-konvinzjoni soda tal-Ministru Edward Zammit Lewis dwar l-integrità tiegħu stess hija irrelevanti. Kulħadd jaf li hemm ħafna titjib strutturali xi jsir, imma l-ħabib tal-qalb ta' Jorgin Fenek m'għandux ikun dak li qed jagħmel dan it-tibdil, ittemm tajt l-istqarrija tal-Moviment Graffiti.